Tnedew żewġ skemi biex jgħinu aktar nies javvanzaw fl-istudji tagħhom. L-iskema Masterit se tkun estiża t-tielet sejħa b'fond disponibbli ta' €1,000,000. Ħabbru dan il-Ministru Evarist Bartolo flimkien mas-Segretarju Parlamentari Ian Borg. Dawn il-fondi huma parti mill-Fond Soċjali Ewropew għal perjodu tal-2007-2013 u għaldaqstant kull min se japplika għal din l-iskema irid ikun qed jagħmel masters bir-riżultati jkunu ppubblikati sa Ottubru 2015. L-iskema Masterit kienet imnedija s-sena l-oħra u minnha gawdew 464 persuna li qed jistudjaw f'diversi joqsma meqjusa importanti għall-iżvilupp tal-pajjiż. Min għalih din l-iskema mhix possibbli jistgħu japplikaw għall-iskema Malta Government Scholarship Scheme li tikkonsisti minn €900,000. Din l-iskema tilqgħu wkoll applikazzjonijiet għal min jixtieq jistudja fil-livell ta' dottorat. Il-Malta Government Scholarship Scheme kienet intlaqat tajjeb ħafna minħabba li min diġà għandu masters jista' japplika biex jagħmel masters oħra sakemm ikun f'qasam differenti. Barra minn hekk, tneħħiet il-kundizzjoni li wieħed irid ikollu l-ewwel grad universitarju biex jikkwalifika għal scholarship li jwassal għal masters. Iż-żewġ skemi jgħalqu nhar il-ġimgħa 30 ta' Mejju f'nofsinhar.